848 persuna huma l-att ta' studenti li tħallew barra din is-sena milli jibdew xi kors fl-università. B'kollox din is-sena applikaw kważi 5,000 student li minnhom ġew aċċettati ftit aktar minn 4,000. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina meta kienet ittwieġeb għal mistoqsija parlamentari ta' Evarist Bartolo qalet li kważi kwart ta' dawk li ma ġewx aċċettati applikaw għal kors fil-Fakultà tal-Edukazzjoni. 65 oħra applikaw biex jieħdmu għal kors tal-PGCE u bekk jibdew jgħalmu. Mijiet ta' studenti oħra l-Università ma ċċettathomx applikaw għal xi wieħed mill-korsijiet li joffru l-Fakultà tal-Mediċina, Ekonomija u Health Sciences. Ħafna mill-istudenti li ma ġewx aċċettati kellhom il-kwalifiċi neċessarji imma l-Università ma kellix spazju għalihom. 41 student li kellhom il-kwalifiċi neċessarji applikaw biex jibdew kors fid-dentistrija li minnhom ġew aċċettati bis-7. Din l-informazzjoni li ħarġet fil-Parlament tikkuntrasta ma' dak li qalet Dolores Cristina l-ħadd li għadda fil-każin nazzjonalista ta' Swieqi. Aħna ftaħna il-bibien mhux biss għall-istudenti tal-Università, ftaħnihom beraħ,